Fil-ġemma meta l-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Standard Poor's ir x-xogħol ekonomiku u finanzjarju li qed jagħmel il-Gvern f'pajjiżna, Simon Busuttil reġa' rrepeta għajta li kien juża qabel elezzjoni ġenerali. U trid tkun irresponsabbli biex tara lil pajjiżek dieħel diħel ħajt u tibqa' għaddej bija. Fid-diskors tiegħu il ħadd filgħodu Simon Bużuttil sellem il- David Kaza u l Roberta Mezzola għax li jagħmlu fil-Parlament Ewropew fejn għaddiet risoluzzjoni kontra Malta. Sosna li l-Prim-Ministru sejkun għet jixtri n-nis bl miljon euro li sejġu ġenerati mill program ta' ċittadinanza b-investiment. Issa il jajdilna għax tenġib ċempjien tal-Formula 1, ti tixtri l-nis. Min kja li d-dekan tal-Fakulta tal-Liġi u l-esperti tal kostituzzjoni għalu li huwa l-legali, saj min reġa eddet li jekk ikun e l-ed għvern se sej jirtira kul ċittadinanza li tenata essa. il gvern nazjonalista fil-futur, se mal-weda illi diġad dikjara illi jirtira kull passaport, kull ċittadinanza. Barra minnek fisser li Lorenz Gonzi bħala profeta, għalix kien għal li huwa taħt il-Partit Nazjonalista li l-Maltini ħossu għom gburin. Kinem minn għal u kem kellu raġun. Taħt gvern nazjonalista tkun gburi li jint Malti, taħt gvern laborista tistħitajt tajt illi jint malti. Dr. Lawrence Gonzi, xiklim profetiku. U minn kaj għaddejnu d-deficit liħalla warajħ, għal-saj minn Tonjo Fenek u għal-politiku li jista li l-Malta kif għanda tikber l-ekonomija. L-Europarlamentari nazjonalista David Kaza flok talab skuza l-mod kif ġapruħu fil-Parlament Ewropew għalli l-gvern jistaj biħkemuna biex iġi il miljoni Il-Krim Ministru il-li jistembaħ u fost l per eżempju, il li biħ kamuna biex jixbor xiftit miljoni. <laughs> Fil-waqt li din il-ġima kien fuq u biex iċewex kontra Malta fil-Parlament Ewropew, kaza għalli li mandux problema jekk jisiru ċittadini Malti nisbħal kandidata nazjonalista Helga Ellul. Iva, nisek jiriduħom, nisek jamlun naġieħ Minna ħata ħa roberta Mezzola preferit li ta' jaħarżallin il passat tal partit nazjonalista. is s-sibt 12 ġunju 1982, iktar minn 30 sena ilu, li f'Ottubru ottubru fl-1985, li difenek għadami l-gwido de Marco, ugom ufsud Bonnici, Censu Tabone, Luis Gallia, George Bonello Dukwi, kolla politiċi gbar. Verament maċtaċ in il l-passat. Sajmin Buzutil għet jitlop li sir diskussjoni fil-parlament dwar il-program ta' ċittadinanza b'investiment anke jekk diġa jem skedata ta' diskussjoni oħra dwar il-mozzjoni tal stess biex tisfida l-avvis legali li sejġib il-program fis-seħ.